Id-diskors ta' Robert Abela kien diskors xokkanti u traskurat, populist u responsabbli. Il-poplu għandu jisma' biss mit-tobba. Il-Prim Ministru ma mexiex mal-evidenza u l-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Dawn huma biss uħud mir-reazzjonijiet ibsa li ħarġu wara l-messaġġ partiġjan li wassal il-ħadd il-Prim Ministru fuq l-istazzjon Laburista. Miweħel il-multi mhuwiex kriminal. Nixtieq li jkun hemm dal-mekkaniżmu li permezz tiegħu persuna anke jekk diġà ħalset il-multa tkun tista' tapplika biex tinħafer il-multa jekk tħallset diġà tista' tingħata refund lura. L-Assoċjazzjoni tat-Tobba qed tinsisti li dan id-diskors imur kontra kull parir tal-esperti tas-saħħa pubblika. Lin-nies għandhom jisimgħu minn min jifhem, jiġifieri l-ispeċjalisti tas-saħħa pubblika u lit-tobba. X'inhi l-problema li tneħħi l-multi? L-ewwel problema huwa li n-nies jitraskuraw u jerħu. It-tieni problema hija li inti biex tikkontrolla l-epidemija titfa' n-nies kwarantina u titfa' n-nies f'iżolament. Jekk xi waħed m'għandux minn xi jibża, mhux se joqgħodlu. Skont il-mam, dan mhuwiex dak li wieħed jistenna minn gvern responsabbli u l-ebda politiku ma għandu jimmina il-ħidma tal-pulizija. L-istess tħassib kien espress mill-fiżjoterapisti Maltin kif l-AMP qalet il-Prim Ministru ma mexiex mal-evidenza u l-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa. F'istqarrija separata l-Union tal-Infermiera u l-Wiebel qalet li huwa insult lejn il-ħaddiema tas-settur tas-saħħa li tingħata amnestija il dawk li kissru il-liġi. Persuna anke jekk diġà ħallset il-multa tkun tista' tapplika biex tinħafer il-multa jekk tħallset diġà tista' tingħata refund lura. Il-Union qalet li d-diskors tal-Prim Ministru mhux biss kien ta' xokk għal ħafna iżda kien ukoll diskors traskurat. Diskors li għamel il-Prim Ministru huwa ta' tradiment għax-xogħol kollu li għamilna aħna. U biex f'dan moment Prim Ministru ta' pajjiż jiddikjara li il-Covid, il-kriżi tal-Covid għaddiet, hija tista' tgħid l-uniku persuna li qala fid-dinja għax laqqas il-WHO li s-sagrifiċċji kbar kemm finanzjarji, kemm familjari u ta' tbatija kbira li sofru il-poplu Malti. Li tiġi mbagħad tagħti maħfra amnestija għal min ġi letteralment jaqalqu mis-saħħa ta' ħaddieħor, dik kienet għalina insult kbir. L-MUMN remarkat fuq il-fatt li l-Prim Ministru żgur mhux isegwi il-pariri tas-settur tas-saħħa. Il-Malta Association of Public Health Medicine min-naħa tagħha tenniet li d-deċiżjoni ta' Abela taftixħet lil pajjiżna lura minn fejn beda jew saħansitra qar. L-MEA min-naħa tagħha qalet l-amnestija huwa pass li se jwassal messaġġi perikolużi ħafna lil pubbliku. L-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem appellat lill-Gvern biex ma jimminax il-ħidma li saret fis-settur tas-saħħa.